Mela ħanqraw mill-Evanġelu ta' Luqa, dak li ħadd tisimgħu l-aħwa huwa diskors li qalu dak li għandu l-kliem tal-ħajja. Mhux sempliċi diskors ta' bniedem, il-bniedem jitkellem ħafna u l-għada jintesa kollox li jkun qal. Ma hawnhekk għandna kliem ta' Sidna Ġesu li għaddew għal 2000 sena minn fuq u għadu frisk u relevanti għal kull wieħed minnha. U għadda mill-bliet u l-irħula jgħallem jissokta fil-modija tiegħu lejn Ġerusalemm. U xi ħadd qallu, Sid, ftejtu ma' dawk li qed ikunu salvati u qalilhom, għamlu kull sforz biex titlu mill-bib id-dejjaq. Għax ħafna ngħidilkom qed jippruvaw jitlu u ma jkunux kapaċi. La darba jkun qam il-padrun tad-dar u jagħlaq il-bib, toqgħodu barra u tibdew tħabbtu l-bib u tgħidu, ja Sid, iftilna. Imbagħad wieġeb billi jgħidilhom, ma nafx mnejn intom. Imbagħad tibdew tgħidu kilna u xrobna fil-preżenza tiegħek u għallimt fit-toroq tagħna. Imma qatt jgħidilhom ma nafx mnejn intom. Twarbu minni intom il-koll ħaddiema tal-inġustizzja. Hemmhekk se jkun hemm il-biki u t-teżżiż ta' snien meta taraw l-Abraham u Iżak u Ġakob u l-profeti kollha f'Saltnet Alla, imma intom infuskom mixħutin l-barra. U għat jiġu mill-vant u mill-punent u mit-tramuntana u n-nofsinhar u jirreklinaw mal-mejda f'Saltnet Alla. U wara, hemm dawk li huma l-aħħar li qed ikunu l-ewwel. U hemm tal-ewwel li qed ikunu l-aħħar. Amen. Ġesu qed jivvjaġġa, jiltaqa' man-nies u xi ħadd anonimu ma nafux min kien issaqsi di mistoqsija rimarkevoli, mistoqsija importanti Sid. Huma ftit dawk li qed ikunu salvati? Però hija mistoqsija spekulattiva. Imkien fil-Bibbja m'għandna liċka indikazzjoni x'perċentwal mill-umanità se jkunu salvati u mitlufa. Li huwa ċert huwa xi wħud se jkunu kkundannati għall-infern u xi wħud se jkunu ippremjati bil-glorja tal-ġenna. Il-Bibbja tagħmilha tant ċara, però bħala perċentwal u Ġesu ma jaqax għal din ħanidu hekk in-nasba ta' teoloġija spekulattiva. Però jindirizza lin-nies li kienu qed jisimgħu dakinhar li kienu qudiemu u jgħidilhom il-dover tagħhom x'inhu għamlu kull sforz biex titlu mill-bieb id-dejjaq. It-tweġiba ta' Ġesu hija waħda kruċjali għaliex qed jindirizza l-kull wieħed waħda minnha u jurina fiċ-ċar li huwa d-dmir tagħna mhux tal-ġenituri tagħna u laqqas ta' żwieġna jew tal-mara tagħna. Huwa personali tiegħi li nitħabad biex nidħol minn dak il-bieb id-dejjaq. U hemmhekk Ġesu jgħid illi imbagħad ingawdu jew nottienu l-salvazzjoni. Kull min qara l-avvanz tal-Pellegrin nafu x'jiġifieri dan kien dak il-raġel imtaqqal bit-tagħbija tad-dnub qed iġorra qiegħda tasru qiegħda titħnu tajjeb, però finalment imbagħad wasal mal-bieb id-dejjaq u il-bewwieb fetaħlu u ġibdu l-ġewwa. Alla għandu rieda tajba, Alla jrid isalvana, però isalvana bil-mod tiegħu. U hawnhekk illi nisbaljaw. Jidrilna illi kulħadd għandu l-idea tiegħu, kulħadd għandu l-fehma tiegħu, frattant Alla li għandu qalb ġeneruża, Alla huwa mħabba u diġà urina kif bil-miġġja ta' ibnu Alla f'dan deret l-imħabba Alla mhux għax ħabbejna l-Alla ma x'hu ħabna. L-inizjattiva hija minnaħa tiegħu. U ħabna u bagħat l-ibnu biex ikun il-mezz tal-maħfra għal dnubien ta'. Allura tajb insaqsu x'jiġifieri tkun salvat. Bidet titkellem ħafna dwar is-salvazzjoni. Bil-ferħ intom timlew l-ilma mill-bjar tas-salvazzjoni. U tuża diversi tixbiħat u l-istrumenti u anke stejjer biex tispjegalna x'inhi din il-salvazzjoni hekk kbira illi ħadd minnha ma jaffordja illi jimmissja. Li tkun salvat ifisser li tkun meħlus mill-ħtija u l-kundanna tad-dnub. Pajjiżna fi ftit jiem oħra se jiċċelebra il-festa ta' San Pawl Missierna kemm sejħulu.
L-Apostlu Pawlu kif u x'kien jgħidilhom in-nies dwar il-salvazzjoni tagħhom. Għandna diversi eżempji fl-Atti tal-Apostli, però darba minnhom li l-nies miġmuwa fis-sinagoga jgħidilhom qed ikellimhom dwar Ġesu illi miet fuq is-salib, Alla raġa' qajmu hekk li ma rax it-taħsir. Kunu għafu mela irġiel waħwa illi permezz ta' dan il-bniedem Ġesu il-maħfra ta' dnubiet hija imxandra lilkom. U bih daw kollha li jemnu huma ġġustifikati mill-ħwejjeġ kollha li minnhom ma stajtux tkunu ġġustifikati bil-liġi ta' Mosè. Apostlu Pawlu qed jagħmel punt importantissimu. Qed jgħidilna illi l-liġi ta' Alla la darba ma osservajnijiex fil-perfezzjoni tagħha ma nistgħux ninsalvaw biha. Naħom ir-rasna l-idea illi tosserva l-liġi ta' Alla biex min għalik ħassalva. Tajjeb, Pawlu qed jgħidilna hawnhekk illi aħna ġustifikati Alla jgħodna bħala ġusti qudiemu ħielsa minn kull ħtija jekk aħna appena aħna nafdaw mhux fina nfusna, mhux fl-emejl tagħna imma f'Ġesu Kristu. Il-maħfra ta' dnubiet hija mxandra lilkom. Tajjeb, dik hija l-ewwel ħajdu hekk punt li rridu nifhmu dwar is-salvazzjoni. Li Alla jaħfrinna. Alla jaħfrinna. Ġesu naraw fil-Vanġeli kemm il-darba iltaqa' ma' nies tajjeb, il-paralitiku niżluh mis-saqaf miftuħ u kif raħ qudiemu qallu ibni. Għamel kuraġġ, dnubietek huma maħfura. Il-mara li kienet għexet ħajja ta' dnub tajjeb notorja fil-belt, Ġesu ħafrila. Ġesu ħafrila. U nistgħu nibqgħu sejrin. Però is-salvazzjoni tfisser ukoll li tkun allura illiberat mill-potenza tal-ħażen f'ħajtek. Jiġifieri ma tibqax ivvizzjat bid-dnub. Imma Alla jgħinek, Alla jitrenjak biex tibda timxi skont il-rieda tiegħu. Il-grazzja tal-Alla jgħidilna l-istess Apostlu Pawlu. Deret il-bnedmin kollha u issa tallimna niġdu l-ħażen fil-waqt li ngħixu ħajja bil-qies fil-waqt nistennew dik it-tama mbierka, id-dera glorjuża tal-Alla l-kbir, is-Salvatur tagħna Sidna Ġesu Kristu. Jiġifieri mhux biss li Alla jaħfer, mhux biss li Alla jaqalak minn taħt il-kundanna tal-liġi miksura, imma wkoll inatfek. Inatfek. Tajjeb ta' bħal għandek raġel marradi u maħmuġ tajjeb jidħol l-isptar, jitfejjaq tajjeb imma wkoll imbagħad jgħalmuh jgħix ħajja nadifa. Din ukoll parti mill-Vanġelu. Alla ma jħalliniex mazza fil-ħama tal-ħażen, imma jaqlana minnu. Mill-bidunet kien magħruf. Semmih Ġesu, qallu l-Anġlu l-Ġuseppi, għax hu se jsalva lill-poplu tiegħu minn dnubietom. Alla jaħfrinna ma wkoll jaqlana minn taħt il-madmat tad-dnub biex inservu lilu. Imbagħad finalment is-salvazzjoni tagħna li Alla jagħtina b'xejn bħala qotja tal-grazzja tiegħu tilħaq il-quċċata tagħha meta aħna nkunu fil-preżenza komfortabbli ta' Alla fil-ġenna. Tajjeb meta nkunu emanċipati allura mill-konsegwenzi eterni tad-dnub. Tajjeb il-Bibja titkellem dwar il-ġudizzju. Anke fil-kuxjenza tagħna nafu illi rridu nagħtu kont ta' emin u x'vera. Però l-Bibja tagħmilha evidenti ħafna. Ġesu nnifsu jitkellem dwar is-sultan tal-glorja li qed ipoġġi fuq il-tron tiegħu tajjeb u jinġemgħu qudiemu l-ġnus kollha, il-koll kemm aħna, bnedmin tad-dinja kollha. Tajjeb u jinqasmu f'żewġ gruppi kbar, fuq l-lemin u fuq ix-xelluk tiegħu, in-naġ u l-mos. Tajjeb nistaqsu fuq li ma naħa se nkunu dakinhar. Bibja tgħidlek li huwa importanti li tkun taf minn issa fuq li ma naħajjed. Li tkun fuq naħa tal-lemin. Il għaliex fuq in-naħa tax-xelluk jgħid il dawk li jkunu fuq ix-xelluk tiegħu morru minn fejni ja musħutin fin-nar etern imħejji għax-xitan u l-anġli tiegħu. U fl-aħħar jgħid u dawn imorru fil-kastig ta' dejja. L-aħwa jew ma nkunux delużi bil-opinjoni pubblika tant popolari madwarna. Hemm infern, daqs kemm hemm ukoll ġenna. U Ġesu qed jgħidilna tħabtu biex titlu mill-bieb
iddejjaq. Għaliex iva se jkun hemm nies ta' kotra innumerabbli ta' nies salvati. Illi Ġesu jgħidilhom ejjew jamberkin ta' missieri irtu s-saltna imħejjija għalikom mit-tissis tad-dinja. Ġifieri, il-deċiżjonijiet li qegħdin nagħmlu bħalissa fuq l-art se jirriflettu il-destin etern tagħna. Min issa stess qegħdin nippreparaw ruħna għal xtip ta' eternità hemm imħejjija għalina. Nerġa' ngħid l-opinjoni pubblika f'din il-ħaġa ma toċċ. Il-fehma ġenerali llum hija jekk issaqsihom min se jsalva, kulħadd se jsalva prattikament, kulħadd. La nistgħu niġġudikaw, la nistgħu, imma jekk kulħadd isegwi l-reġjon tiegħu in bona fede tajjeb jagħmel mill-aħjar li jista' Alla jilqa' lil kulħadd. Din hija gidba sfaċċata. Din hija gidba terribbli tax-xitan li qed ibellaħħa lin-nies. U n-nies xi ħaġa lixxa, xi ħaġa li tot għal kulħadd tiblaħħa. Bħal sunnara illi mottija b'daqsxejn ġobon però hija fatali. Għal min għandhom qal li ċken idea x'tagħlem il-Bibja. Il-Bibja issostni minn oxra sa oxra illi le ir-reliġjonijiet inventati mill-bnedmin mhumiex validi quddiem Alla. Mhumiex validi quddiem Alla. Il-Bibja teskludi kull mod ħlief it-triq illi hija ibnu Ġesu Kristu. Jien huwa t-triq. Ħadd ma jiġi għand il-missier ħlief bija. Hija pożizzjoni popolari din laqgħa xejn. Meta ngħiduha u forsi anke xi wħud minnkom qegħdin tiskandalizzaw ruhkom illi tisimgħu tad-diskors. Però hawnhekk niġu biex nitgħallmu x'tgħallem l-Iskrittura Mazza li hija l-kelma t'Alla. U akkost li nkunu marbin u irredikolati mill-bqija tas-soċjetà irid nkunu koraġġjużi biżżejjed illi l-abjad ngħidu l-abjad u l-iswed iswed. Hemm triq li tidher tajba għal xħud. Imma fit-tmiem tagħha hemm il-mewt. Tidher tajba, però finalment hemm il-mewt. Dari 1000 sena ilu qed ngħid. Tajjeb? Meta l-Kristjaneżmu kien ħajdu hekk, l-Ewropa kollha kienet ħajdu hekk tiftaħ għalija Kristjana, kien hemm dejjem ripetuta extra ecclesiam nulla salus. Barra mill-Knisja m'hemm salvazzjoni. Tajjeb? U allura peress li kienet mifhuma ħażin din, jekk inti ma tkunx Kristjan, allura nġeluk li tkun Kristjan. Indaħluk fil-Knisja bil-fors. Tajjeb? U allura nħolqu l-Inkwiżizzjoni u l-persekuzzjonijiet. Tajjeb? Anke Luteru kellu ħafna ħanejdu hekk avversità kontra l-Lut. Prova jirbaħhom, però ma baqgħu ostinati. Kemm dik l-idea li barra mill-Knisja m'hemm salvazzjoni. Jiena rrid nkun aktar preċiż minn hekk. Apparti minn Kristu m'hemm salvazzjoni. Apparti minn Kristu m'hemm salvazzjoni. Pawlu l-Apostlu jgħid illi jibgħat littra lil-nies li darba kienu pagani, kienu nies bħal bqija tas-soċjetà fil-belt ta' Efesu, u jgħidilhom ftakru mela illi fl-modi intom kontu ġentili jew pagani fil-ġisem. Ftakru li f'dak iż-żmien kontu mingħajr Kristu, billi kontu barra mill-poplu ta' Iżrael, barranin għar-rabtiet tal-weda, mingħajr tama u mingħajr Alla f'din id-dinja. Pożizzjoni ta' xi ħadd illi ma rafx il-Kristu u ma darx lejh fiduċja fih jiddependi fuq għal salvazzjoni eterna tiegħu. Pawlu qed jgħid hawnhekk li intom kontu mingħajr tama. Tista' taħseb x'taħseb? Il-Bibja tgħid li l-bniedem apparti minn Ġesu Kristu huwa mingħajr tama. Immissa fi Kristu Ġesu intom li darba kontu l-bogħod ħafna sirtu qrib bid-demm ta' Kristu. Hemm hija differenza. Hemm hija differenza. Illi Kristu jagħmel differenza.
Kristu huwa dak li jifret l-umanità xelluk lemin. Mos naċ. Ġesu għandu n-naċ tiegħu jarafhom, jagħtihom il-ħajja ta' dejjem, ma jintilfu qatt u n-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jisegwuni. Jisimgħu leħni u jimxu warajja. Jiġifieri rridu nikkonsidraw bis-serjetà din il-xenarju qed ipoġġi l-Iskrittura qudiemna. Din il-latitudni estrema li kulħadd huwa tajjeb bil-mod tiegħu. U m'għandna dritt nippuntaw sabgħina ħadd meta evidentament jinsabu fi żball fatali, rridu nkunu sinċira għal darba. Ejjew nkunu sinċira. Ma nafusna jekk mhux ma' ħadd ieħor, ma nafusna. U naraw kif l-Iskrittura ma tina ebda inkoraġġiment biex narfu jew biex naċċettaw l-idea illi l-bnedmin kollha fl-aħħar mill-aħħar se jkunu saħħa, jekk mhux kollha kważi kollha. Imma jien żgur se nkun fuq naħa tal-lemin. Dik hija l-opinjoni popolari tal-lum. L-Iskrittura tagħtina stampa totalment differenti. Ara x'jgħid Ġesu, għamlu kull sforz biex titlu mill-bib id-dejja għax ħafna ngħidilkom qatt jippruvaw jitlu u ma jkunux kapaċi. Ħafna qatt jippruvaw jitlu u ma jkunux kapaċi. Meta tgħid ħafna, xi tfisser li ħafna? Jekk jiena ngħidlek ara kont fuq il-karozza tal-linja, tajjeb, u kienet kemm tesa karozza tal-linja, forsi 40 ruħ, tajjeb, u ngħidlek ħafna minnhom kienu turisti. X'tifhem inti b'ħafna minnhom? 2 kienu turisti. Jew forsi aktar minn nofs. Huwa lingwaġġ sempliċi. Ħafna ma tfissirx ftit. Ftit tfisser ftit. Ħafna tfisser ħafna. Ġesu ma jgħidilniex kemm, ma jgħidilna qogħdu attenti. Ħafna qatt jippruvaw jitlu u ma jkunux kapaċi. U din hija xenarju li tpoġġu qudiemna l-Bibja mill-bidu tad-dinja sal-aħħar. Ġesu jsejjaħ lin-nies tiegħu merħla ċkejkna. Merħla ċkejkna, anke llum il-ġurnata. Tajjeb, statistikament il-Kristjaneżmu huwa mifrux mad-dinja u frattant huwa perċentwal żgħir mill-popolazzjoni tad-dinja. Imma dawn il-minoranza ċkejkna tan-nies Alla kienet fi żmien Noe, tajjeb Alla kellu jeqred id-dinja b'dilluvju globali. Il-bniedem tant kien ħżien li Alla ma sapportix iżjed il-ħażen u l-vjolenza u l-immoralità tal-bniedem. Kellu jeqridha. Min kienu n-nies Alla dakinhar? Well, 8 min-nies daħlu fl-arka u salvaw mill-ilmijiet. L-istess ħaġa fi żmien Abraham. Fi żmien Abraham. Abraham appella Alla biex jekk issib 50 ruħ ġusti fil-belt ta' Sodoma ta' Irda, kemm Sodoma, Gomorra u bliet oħra li kienu mħassrin bit-tnub. Walla qalu ma naqridix. 40 ma naqridix, 30 ma naqridix, 20 ma naqridix, 10 ma naqridix. Ma kienx hemm 10. F'ħames bliet. L-istess ħaġa fi żmien l-imħalfin. Il-kulħadd kien jagħmel dak li jidhirlu tajjeb f'għajnejh. Araw daqsxejn. L-istess ħaġa fi żmien David. David għex fi żmien l-aktar oli ħanejdu hekk ta' prestiġju u ta' glorja fl-istorja tal-Lut. Wieħed mis-salmi tiegħu jibdih jgħid lil mulej, għajnuna mulej, għax it-twajbin qegħdin jonqsu. Għabu jew sparixxew is-sinċira minn fostu li til-bnedmin. Kull darba, l-istess ħaġa l-profeti. Ġeremija Alla jgħid jiena fittixt raġel ġust u ma sibtux. Raġel ġust wieħed. Ma sibtux. Bir-raġun Ġesu qed jgħid li tħabtu biex titlu minn dak il-bib id-dejjaq. Il-konklużjoni hija inevitabbli. Ġielna nitlu f'qoxritna u naħsbuha sewwa illi rridu niddeterminaw minn issa b'sens ta' urġenza aħniex fost dik il-merħla ċkejkna ta' Ġesu Kristu. U ma nistgħu nassumu xejn.
Dan qed ngħid ovvjament għal ħafna protesti. Għal darba forsi intom stess qegħdin tgħidu f'qalbkom x'qed jgħid. Hija stretta wis din hija pożizzjoni illi ma tistax tirnexxi. Ma ħanaraw. Ħafna jgħidu illi finalment jindmu qabel imutu. Tista' tgħix ħajja ħażina, ħajja xxellerata, ħajja morali. Però il-massa l-kbira tan-nies f'xin ikunu fuq is-sodda tal-mewt idu l-Alla u jindmu u jkunu salvati. Well, il-Bibja tirrakkonta dwar għexieren ta' nies li salvaw matul ħajjithom. Però wieħed biss li salva fl-aħħar nifsijiet ta' ħajtu. Wieħed biss. Ħallil li kien mislub ma' ġenb Ġesu. Wieħed biss biex Alla jgħidilna illi ħadd mu lilin mis-salvazzjoni tiegħu. Imma wieħed biss biex ma nkunux preżuntużi fuq il-grazzja t'Alla. Ma naħsbux li aħna kapaċi nindmu x'ħin irrid jien, kif irrid jien u meta rrid jien. Dik hija delużjoni qawwija illi x'in trid int. Le, illum għal-jum tas-salvazzjoni. Alla illum qiegħed isejjaħlek. Normalment il-bniedem imut kif ikun għex. Ikollu mewta skont kif ikun għex. Min jiżra għal laħam, ġifieri għal l-immoralità, għal karnalità tiegħu nnifsu mill-laħam jaħsad il-korruzzjoni. Ma min jiżra l-ispirtu mill-ispirtu jaħsad il-ħajja eterna. Xort jgħidulna wkoll li l-idea ta' ftit nies salvati tikkontradixxi l-idea tal-imħabba u l-ħniena infinita t'Alla. Frattant rridu ngħidu illi imħabba rifjutata mhijiex imħabba. Tajjeb? Anzi, hija xi ħaġa kera. Meta ħanajdu għandek ġuvni. Tajjeb? U xeħet għajnejh fuq tfajla. U min għalih hobba. Tajjeb? U jmur kellimha, tittoħroġ miegħi, mor drink da, u tgħidlu le ta' għax għandix nistudja. Tajjeb? U laqda jgħidilha, noħorġu flimkien, immorru? Le ta'. Jekk ikompli jisfurza, illi ikolla tħobbu ta' bil-fors, dik hija mħabba minnaħa tagħha? Le. U lanqas ikun qed jagħmel sewwa il-ġuvni illi jisforza jew iġġiel li dik it-tfajla illi tilqa' l-imħabba tiegħu. Imħabba rifjutata ma tiswiex, irridu nilqgħu l-imħabba t'Alla. Għalhekk Ġesu qal lil-Lut ta' żmienu qalilhom intom tfittxu fl-Iskrittura, tistudjaw l-Iskrittura. Għax taħsbu li fi għandkom il-ħajja ta' dejjem u frattant ma tridux tiġu għandi biex ikolkom il-ħajja. Ma tridux tiġu għandi. Alla għandu l-bib miftuħ. U miftuħ għal kulħadd. Imma rridu, immorru għandu, hemm il-kwistjoni tal-gburija, hemm il-kwistjoni tal-qas spiritwali, hemm il-kwistjoni tal-istinazzjoni tal-bniedem. L-istinazzjoni. Alla jgħid il-jum kollu ftaħt idejja lejn nies diżubbidjenti u stinati. Ma nistgħux ngħidu illi l-imħabba t'Alla hija infinitament kbira, però rridu nilqawha. Rridu nilqawha. Bad jgħidulna wkoll illi ftit salvati turi biss moħħ magħluq. Vera, illum qegħdin ngħixu f'soċjetà tolleranti, soċjetà li wieħed jilqa' lill-ieħor u dinja il-mod issa għall-futur, ma nistgħux noqogħdu ngħidu dal-moħħ magħluq tiegħi biss tajjeb. Frattant, jekk nilqgħu din l-idea nkunu qegħdin nikkontradixxu l-Iskrittura. L-agħar ħaġa li se nagħmlu tikkontradixxi il-kelma ta' Alla nnifsu. Il għaliex hemm Alla wieħed u medjatur wieħed bejn Alla u l-bnedmin. Il-bniedem Kristu Ġesu. Li tallu nnifsu bħala fidwa għal kulħadd. Għal darb'oħra, il-bib huwa miftuħ għal kulħadd. Kull minnu bil-ħaġġ ħajjiġi u jixrob. Jekk xi ħadd għandu l-ħaġġ Ġesu ħajjiġi għandi u jixrob. Min jemmen fija bħalma qalt l-Iskrittura, minn ġewwa fih joħorġu xmajjar ta' ilma ħaj.
Għalhekk fil-biduat li iva Alla jrid isalvana però bil-metodu tiegħu, bil-mod tiegħu, permezz tal-medjatur li hu nnifsu ħatar. L-idea ta' ftit salvati jgħidulna tirrifletti ċerta bigottiżmu ludi. Il-Bibja nkitbet minn nies lut li dawn kienu moħħhom magħluq, vera, il-lut, però mhux il-fatt. Mhux il-fatt. Pawlu mhux ludi kien? Vera? Kien ludi. Bin il-lut. U frattant xitteb f'waħda mill-ittri tiegħu, Rumani 3, vers 29. Jgħid Alla tal-lut biss, mhux tal-ġentili wkoll, iva, tal-ġentili wkoll, għax hemm Alla wieħed li ġustifika lil min hu ċirkonċiż permezz tal-fidi fi Kristu u lil min mhux ċirkonċiż permezz tal-fidi fi Kristu. Alla ta' kulħadd, però rridu nilqawh biex ingawdu mill-barkiet tas-salvazzjoni tiegħu. Jgħidulna wkoll illi l-idea ta' ftit salvati tajjeb hija konklużjoni negattiva ħafna u nieqsa mir-rieda tajba l-bnedmin, jridu jkunu ta' rieda tajba l-bnedmin, vera, jridu jkunu qalbna miftuħ lejn xulxin, però dan huwa sentimentaliżmu. Ta' sentimentaliżmu. Billi ħanoqogħdu nuża ħafna lingwaġġ sabiħ ma' xulxin. Meta qegħdin noħduha kontra l-fatti, ir-realtà hi illi hemm triq li twassal għand Alla li waħda. Jgħiduna wkoll finalment illi l-idea ta' ftit salvati hija stqarrija stravaganti u fanatika, ma ħadniex ngħixu fil-Medjuevu. Tajjeb, illi fanatiċi llum, le, l-idea tat-tolleranza, però għal darb'oħra irridu nappellaw għall-Iskrittura. Xi tgħid l-Iskrittura? F'Ġerusalemm il-ġdida għandna hawnhekk l-istampa tal-istat etern tal-mifdija. F'Ġerusalemm ġdida ma jidħol xejn li jħammeġ fiha. Lanqas min jagħmel ħwejjeġ moqżiża jew jikdeb imma dawk li huma miktuba fil-ktieb tal-ħajja tal-ħaruf. Le, mhux kulħadd se jkun salvat. Anzi, l-affermazzjoni ta' Sidna Jesu Kristu, dak li huwa mimli mħabba l-bnedmin, dak li mħabba fina għex fostna u bata mqar sa fuq is-salib tal-Golgota. Jgħidilna illi ħafna se jippruvaw jitlu u ma jkunux kapaċi. Għaliex? Il-bniedem imjassar mad-dnub jekk mhux lest li jitlaq mid-dnub, li jabbanduna d-dnub, ħajjibqa' skjav tad-dnub. L-ewwel Korintin 6, vers 9, Pawlu jgħidilna ma tafux li l-ħżiena ma jirtux is-saltna tal-Alla. Il-ħżiena ma jirtux is-saltna tal-Alla. La titqarqux, la żienja, la l-idolatri, la l-adulteri, la dawk li għandhom min nisa, la dawk li jħobbu s-subien u l-irġiel, la l-ħallalin, la r-rejba, la s-sakranazzi, la l-ajarin u lanqas il-ħattafa meħsibu biex jiġbor u jgeddes. Dawn ma jirtux is-saltna tal-Alla jgħid. Però hemm tama. Pawlu jkompli jgħidilhom il-dawn il-Korintin, hekk kienu xogħod minnkom. Imissa intom imnatfin, intom iġġustifikati fis-sem Sidna Jesu Kristu u bl-Ispiritu tal-Alla l-ħaj. Ġifieri Alla huwa Alla illi jintervini fil-ħajja personali tiegħek, kapaċi jintervini. U kapaċi idawrek mid-dlam għad-dawl tiegħu tal-għaġeb. Ġesu dan li qal hawnhekk il-rispons tiegħu għall-mistoqsija. Għamlu kull sforz biex titlu mill-bib id-dejjaq. Jaqblinna nisimgħu, mhux x'naħsbu aħna, mhux nikkonformaw mal-opinjoni pubblika, ma nisimgħu minn dak li għandu l-kliem tal-ħajja. Għamlu kull sforz, irsistu, tħabtu, għajda kif trid, biex titlu mill-bib id-dejjaq. Bib huwa xi ħaġa familjari. Qed nara 4, 5, 6 ġo binja żgħira, vera? Bib tgħaddi minn kamra għall-oħra, tgħaddi minnu, minn post għall-ieħor. L-idea li tinsab fuq din naħa
biex tgħaddi għan-naħa l-oħra. Fi Ġwanna 5:24 Ġesu jgħid tassew ngħidilkom. Min jisma' kliemi u jemmen f'dak li batni għandu l-ħajja ta' dejjem u ma jiġix għal kundanna iżda jkun għadda mill-mewt għal ħajja. Hemm huwa l-bieb. Minn mewt spiritwali il-ħajja tiegħek maqtuha minn Malla, tajjeb, u ħatidħol f'ħajja spiritwali ġdida. Ħlejqa ġdida fi Kristu Ġesu. Per titgħaddi mill-bieb. L-istess idea ta' li titgħaddi min-naħa l-oħra Pawlu jispjega fil-Ittra l-Kolossi. Fejdilna illi aħna bħala insar għandna nirringrazzjaw lill-Missier li għamilna denji li jkollna sem tal-wirt tal-qaddisin fid-dawl. Li ħelisna mill-ħakma tad-dlam u daħħalna fis-saltna ta' ibnu l-maħbub. Mela qabel konna taħt il-ħakma tad-dlam u issa daħħalna fis-saltna ta' ibnu l-maħbub li fiha għandna l-fidwa b'demmu il-maħfra wkoll tad-dnubiet. Qabel ma ngħaddu minn dak il-bieb id-dejjaq m'għandniex maħfra. U għadna edewa tal-Alla, għadna imbedin minnu. U allura dan huwa d-dover solenni ta' kull wieħed waħda minnkom illum. Irridu nirsistu il għaliex irridu neħduha kontra l-gburija nattiva fina. Hawn hija ħafna drabi jekk mhux ir-raġuni prinċipali għala n-nies li jafu u jifmu x'inhu l-Vanġelu u jarawh sabiħ u jarawh attraenti u jarawh sensibbli ħafna u jarawh li jissodisfa l-ħtiġijiet spiritwali tagħhom u jibqgħu ma jirsqux, jibqgħu ma jgħaddux mill-bieb għala maħabba l-gburija. Maħabba l-gburija. U għabib dejjaq. Il-gburija anke il-ġibda naturali fina għal ħażen, il-ġibda fina favur las, għaw min jaħratlek il-ġurnata kollha. Mhux impjegwiet 2-3 tajjeb u jitkisser kull jum imma mbagħad nissemmilu ħwejjeġ li għandhom xaqsmu Malla u s-saltna tiegħu interess ta' xejn. Dak is-sens ġesetina jirsistu, fitxu, investigaw, issetiljawa dil-kwistjoni. Issetiljawa darba għal dejjem, tatux mistrieħ li ruħkom qabel ma tkun taf illi iva verament u naf sinċerament u nemmen illi Alla laqani, Alla ħafirli, Alla poġġieni fuq in-naħa tal-lemin tiegħu. Irridu nitħabtu fis-sens illi nfittxu nisimgħu il-kelma insiru nafu x'fih dal-ktieb imbierek, mhux by hearsay. Mhux għax min għalija hekk, kemm hawn nies illi jemnu dommatikament xi ħaġa li m'għandhom ebda bażi biblika għalija. Fittex l-Iskrittura, ibda qra, aqbad il-Vanġelu ta' Ġwanni aqrah, iltaqa' ma' Ġesu, minhu, x'għamel, x'għallem. Il-kapulavur tiegħu fuq is-salib, illi bih ressaqna li Alla, illi bih għalanna l-għotja tal-ħajja eterna. F'dak is-sens ma nistgħux naffordjaw li nkunu għażżiera, rridu nisimgħu il-kelma, nixtarruha. David, wieħed minnhom, David f'Salm 19 vers 11 jgħid il-qaddej tiegħek ukoll bil-kelma tiegħu huwa mdawwal u illuminat. Qabel konna fl-injoranza il-kelma tal-Alla tagħtina d-dawl. Turina il-qagħda reali fiex ta' bilħaq ninsabu. Tħabtu fis-sens li itlob. Oqrob li Alla. Tikkuntentax bli tisma' fittex għalik personali, stħarreġ, fittex l-iswed fuq l-abjad. Meta tara l-iswed fuq l-abjad, bħalissa qed inkellimkom. Imma meta tibda tara bl-iswed fuq l-abjad, għax iva, issa bdejt nara, qed naqra l-Vanġelu ta' Ġwanni. Jekk Alla tak il-kapaċità li taqra u taf taqra, għandek taqra. Jekk ma tafx taqra, għandek tisma'. Illi tfittex u tinvestiga, tfannat u tara illi verament din mhix l-idea tiegħi jew tal-ħadd tiegħek. Imma hija propjament il-kelma
Veritabbli talla. Tħabat fis-sens tħallix għall-għada. Tibqax tipposponi, tibqax tgħid meta nirtira mbagħad ikolli ċans. Jew meta ikun konvenjenti, ma bħalissa għandi bdil biċċa xogħol rid neħles mid-dar, irrid insiefa. Din hija kwistjoni ta' ħajja jew mewt. L-infern fl-aħħar mill-aħħar mhu xejn ħlief il-verità magħrufa tard wisq. Illi ssib il-bib magħluq u tibda tħabbat u ma tkunx kapaċi tfakar. Dik hija traċedja tal-infern. Verità li tikkundannak meta stajt inħlist minn dik l-istess verità. Il-bib hu dejjaq. Ġesu ma jaħbijiex il-ħaġa, il-bib huwa dejjaq, però ebda persuna, tiesa biha, ebda persuna illi provat tgħaddi minnu kienet irrifjutata. Kull min prova avviċina l-bib u daħal minnu ġie milquh, ingħata merħba li ma bħala. Tgħidu ma x'bib hu da? Il-bib mhix sorpriża din, il-bib huwa Ġesu nnifsu. Huwa Ġesu nnifsu. F'okkażjoni oħra, Ġesu jagħmilha ċara meta jgħid jien huwa l-bib. Ġwanni 10 vers 9. Jien huwa l-bib. Jekk wieħed jidħol minni isalva u jidħol joħroġ u jsib il-mera. Hemm dik il-jekk. Dik il-jekk illi tkun sodisfatta. Tajjeb, salvazzjoni Alla qiegħed joffriha lil kull min jisma' l-Evanġelju. Ma jekk wieħed jidħol minni jisalva u jidħol joħroġ u jsib il-mera, il-ħallil ma jiġix li biex jisraq u joqtol joqret, imma jien ġejt biex intom ikolkom il-ħajja u l-ħajja bl-abbundanza. Meta nibdew nesperjenzaw il-ħajja appena nitlu mill-bib il-ġewwa. Appena nkunu biex nuża illustrazzjoni oħra imlaqmin f'Ġesu Kristu. Hemm illi nkunu għaddejna mill-mewt għal ħajja. Ġesu jilqa' kulħadd. Kien jagħmilha mal-Pubblikani u mal-Midinbin, il-Farizej li dawn kienu razza ta' nies ħafna minnhom ipokriti u bdew jikkritikaw ħabib tal-Pubblikan u tal-Midinbin bdew jgħajruh. U Ġesu spjegalhom illi huwa appuntu għalhekk ġie fid-dinja. Mhux biex isalva lin-nies li jaħsbu li diġà huma ġusti u m'għandhom imma ġie biex jiġbor fih danu propjament għandna nies falluti spiritwalment. Illi ma nistgħux b'ebda mod nimmeritaw il-salvazzjoni. Huwa bib reali, huwa bib illi huwa effettiv. Kif tgħaddi mill-bib? Kif tgħaddi minn dal-bib? Permezz tal-fidi. Meta ngħidu fidi, fiduċja fih. Mela, jekk inti rajt il-Vanġelu ta' Ġwanni, jew ta' Mattew, jew Mark, tajjeb, Vanġelu wieħed u qrajtu. Għandek l-istorja ta' Ġesu, tajjeb, it-twelid tiegħu, il-ħajja tiegħu, it-tagħlim tiegħu, imbagħad kif kien arrestat u ikkundannat għal mewt fuq is-salib u mbagħad irxoxtat kollox skont il-pjan tal-missier. Tajjeb? U meta ngħidu bil-fidi, ġifieri, dik il-persuna, dak is-Salvatur, dak il-Messija, l-midluk talla. Tajjeb? Inti se ħasserraħ fuq. Qatt ma rajtu, qatt ma smajt kliemu widnejk, tajjeb? Però taf li huwa persuna storika li għex fostna u llum huwa renjanti fuq l-emenija tal-missier fis-Smewit. Illi għad jerġa' jiġi fl-aħħar tad-dinja biex jagħmel ġudizzju minn kulħadd. Dan huwa Ġesu. Il-Bibja qed tistedinna biex aħna nirrikorru lejh. Huwa bib ta' fidi. Ħanaddem il-bib permezz tal-fidi, billi jiena nafda fih. Ma nibqax nħares lejn nifsi. Ma nibqax nħares lejn xi entità jew organizzazzjoni x'inhi. Imma ħanserraħ fuq. Kollha kemm aħna nafu x'inhi fidi. Kollha kemm aħna nafdaw f'xi ħadd. L-istess ħaġa b'mod esklusiv, b'mod totalment. Irridu nafdaw il-ħajja tagħna fi żmien u l-eternità f'idejn Ġesu Kristu. Huwa bib ta' fidi. Fl-Atti 14 pereżempju jgħidilna li meta waslu u laqgħu il-Knisja rrapportaw kwalunkwe ħwejjex li Alla għamel u kif fetaħ bib ta' fidi lill-Ġentili.
Alla fetaħ bib ta' fidi anke lilna li darba konna pagani. Bib ta' fidi. Ħanaddu billi aħna nirrikorru għandu, mhux bil-pass. Mhux bil-pass. Ġesu ma għadux fostna fuq l-art. Disċipli rawh tira merfuħ lura fis-smewwiet. Imma nafu li minn hemmhekk għad jerġa' jiġi. Di il-fidi antika tal-Knisja kollha. Tella lura fis-smewwiet minn fejn għandu jerġa' jiġi biex jagħmel il-ħaq. U jiena rrid insibu dakinhar bħala s-salvatur tiegħi, mhux bħala l-mħallef tiegħi, li jgħidli bħal bqija l-oħrajn morru miħdejja ja mitlufin, ja miskutin fin-nar ta' dejja. Ħammur għandu bidejja vojta. Ħammur għandu għax naf li jiena spiritualment fallut. Min isalva? Isimgħuha tajba di. Isalva min jaf li m'għandu ebda kwalifika biex isalva. Jekk inti taħseb li inti kwalifikat, li inti għandek xi mertu, li inti għandek xi vantaġġ fuq ħadd ieħor, insija. Isalvaw in-nies li jafu li m'għandhom ebda kwalifika. Huwa Ġesu li jkwalifikana, mhux aħna li nfusna. F'iżajja jgħidilna l-emil tajjeb kollu tagħna huwa bħal ċaruta maħmuġa. Xi ħaġa muqżiża quddiem Alla. M'aħniex tajbin. Alla ġie biex isalva lil nies morda, tabib għal morda. Dal stess rajt saying ta' D.L. Moody fejn jgħid li Alla ma jibgħat il-ħadd bidu vojta li fil-dawk li ma mimlijin bihom nfushom. Alla ma jibgħat il-ħadd, Alla ma jkeċċ il-ħadd u jibgħatu bidu vojta li fil-dawk li huma mimlijin bihom nfushom. Iridu ninżlu kubtejna qudiem is-salib u naraw it-tama tagħna miġbura hemmhekk kollha kemm hi. Salvatur mislub, Salvatur irxuxtat biex bih ngħixu bħalma qal l-Apostlu Pawlu jiena msallab ma' Kristu madankollu jien ngħix ma mhux jien. Issa huwa Kristu li jgħix fija. U ħajli ngħixha bil-fidi fih li ħabni u tali nnifsu għalija. Meta nikkonsidraw dal-affarijiet u nikkonsidraw bl-ikbar serjetà, tajjeb? ħannaqilbu min-naħa għall-oħra, ħanaddu mill-bieb. Illax Alla jagħtina dik il-konvinzjoni f'qalbna. Pascal jgħid li huma n-nies reliġjużi ħafna li jibdlu r-reliġjon tagħhom. Huma nies reliġjużi ħafna li jibdlu r-reliġjon tagħhom. Għax qabel ma inti Alla jagħmlek konxju tal-qagħda tiegħek. Kemm inti miżerabbli u kemm inti fallut. Tajjeb? Imbagħad hemmhekk tasal biex attwalment iżomm sħiħ ma' Ġesu Kristu. Ġesu qed jgħidilna biex niskappaw għal ħajjitna. Niskappaw għal ħajjitna issa li għandna ċans bl-indiema, billi nduru lejh. Hemm il-bieb iridu nduru biex nitlu minn dak il-bieb. Darba f'okkażjoni oħra ġew għandu xi nies u semmewlu kif Pilatu kien qatel xi lut u ħalla d-demmhom mas-sakrifiċċji tagħhom. U kien hemm 18 li fuqhom waqgħet torri ta' Silwa traċedja oħra u qalu dan vera kienu nies ħażiena. U Ġesu tafx kif irrispondihom. Kellhom l-idea dawn vera biex mietu hekk. Vera? Traċedja kbira Alla sabhom. Ġesu qalilhom jekk ma tindmux intom tintilfu bħalhom. Kontant lesti biex naħarsu ħadd ieħor. U naraw id-dbajja u l-ħmiex ta' ħadd ieħor, u ġiet qed jgħid ħares lejk innifsek. Ibda minn hekk innifsek. Dik hija l-indiema. Ma nistgħux nibqgħu nevalwaw ir-realtà ta' madwarna bil-munita jew bil-currency ta' id-dinja. Id-dinja għandha l-valuri tagħha sotto sopra. Kollox maqlub rasu l-isfel. Kollox maqlub rasu l-isfel. X'in-nies tad-dinja x'inhu ta' valur għalihom? X'ifittxu l-aktar? Il-flus, il-pjaċir, il-karnalità, il-preġju, il-grad,
il-professjoni, il-popolarità, il-fama, ir-rikkezzi, dawn huma l-affarijiet li jokkupaw l-ewwel attenzjoni fin-nies tad-dinja. Meta Ġesu qed jgħidilna tridu tindmu altrimenti tintilfu, qed jgħidilna li rridu nagħmlu evalwazzjoni mill-ġdid tar-realtà ta' madwarna. U meta l-Bibja titkellem dwar fidi, jiġifieri illi tibda tapprezza it-talb, issir mitla tal-Iskrittura, tgħix b'mod qaddis quddiem Alla, tgawd il-komunjoni ma' Kristu, tqim il-Alla fl-ispirtu fil-verità, taqdih bl-imħabba, tħobb il-proxmu tiegħek. Da kollu huwa mistmer mid-dinja. Alla ħares tajt li jiena naħfer l-edewa tiegħi, għax jgħadduk miġnun, jgħadduk babbaħnan. Jekk ma tpattijiex. Da kollu huwa mistmer u redikolat. Miżmu bħala l-irħas ħaġa, raċanċ, m'għandniex bżonnu dal-affarijiet. M'għandniex bżonn li morru l-Knisja, m'għandniex bżonn naqraw l-Iskrittura, m'għandniex bżonn li nitolbu. Indiema u fidi. Armi dak li huwa żibel f'għajnejn Alla u fittex dak li huwa ġawar u djamanti u ħaġa prezzjuż qudiemu. Altrimenti jekk ma nagħmlux hekk, Ġesu meta qal l-istorja taż-żerrija miżruha fil-għala, tajjeb, tafu l-xogħod minnha waqgħet fix-xewk, oħra mal-passaġġ, oħra fuq il-blat, però dwar żerrija partikolari, ismgħu x'jgħid. Luqa 8 vers 12. Jgħid li dawk ta' mal-ġenb tat-triq huma dawk li jisimgħu. Huma intom. Li inti tisimgħu. Imbagħad jiġi x-xitan u jieħu l-kelma minn qalbhom li ma jmorrux jemnu u jsalvaw. Ix-xitan jisraq il-kelma minn qalbek li ma tmux temmina u ssalva. X'waħda din? X'waħda din? Nistgħu nkunu smajna l-Evanġelju, smajna li hemm bieb dejjaq imma effettiv, bieb wieħed li wassal għand Alla, u nibqgħu ma ngħaddux minnu. Xi traċedja tkunx vera. Meta nafu illi kollox għad jinqaleb ta' taħt fuq, diġà Ġesu qalilna illi dak li huwa stmat ħafna f'għajnejn il-bnedmin huwa abominazzjoni f'għajnejn Alla. Id-dinja hija avversiva l-Alla, però Alla qed jiġbor nies għalih innifsu. Qed jiġbor nies għalih innifsu. Ħafna qed jassumu bla ma jpossiedu. Poplu Malti jekku. B'niket ikolli ngħid. Il-ħafna qed jassumu illi jinsabu fuq in-naħa tajba, però ma jippossedux li Ġesu Kristu. Jafu bil-bieb mingħajr ma indenjaw jitlu minnu. Familjari mat-tagħlim, però qatt ma sottomettew ruħhom għalih. Int wieħed minnhom l-aħwa. Rridu nsaqsu li nafusna, jien wieħed minn dawk illi mitlata dal-affarijiet, nismagħhom ħafna, imma għadni m'għandix dik ir-relazzjoni, m'għandix dik ir-rabta ma' Ġesu Kristu. Tant li nista' ngħid issa mela m'hemm ebda kundanna għalija għax jien ninsab f'unjoni ma' Kristu Ġesu. Ħafna jinsabu fil-Knisja viżibbli u anke forsi tarhom jattendu knejjes differenti, però mhumiex fil-merħla ċkejkna ta' Ġesu Kristu. Jibqgħu bla għaqda u bla relazzjoni miegħu li huwa s-sors ta' ħajjitna. Għal dawn in-nies ukoll Ġesu jgħidulhom jiena qatt ma kont nafkom. X'sentenza terribbli. X'sorpriża għal dawn in-nies. U ħajkun hemm ħafna li jkunu sorpriżi. Vers 26 nisimgħuha. Imbagħad tibdew tgħidu kilna u xrobna fil-preżenza tiegħek. Għallimt fit-toroq tagħna, imma għatni jgħidilkom ma nafx mnejn intom. Twarbu minni intom il-koll ħaddiema tal-inġustizzja. Qegħdin jiftaħru illi semgħu it-tagħlim, illi gawdewh, però Ġesu qed jgħidilhom bqajtu ħaddiema tal-inġustizzja. Ma kienx hemm indiema fil-ħajja tagħkom. Qegħdin nitħabtu l-aħwa. Ħbieb, qegħdin nitħabtu, qegħdin nagħmlu l-ħila kollha tagħna, vers 24 fakkarkom għamlu kull sforz
biex titlu mill-bib id-dejja għax ħafna ngħidilkom jippruvaw minn mbagħad ma jkunux kapaċi jitlu. Qed tagħmel ħiltek mhux fis-sens li qed tipprova ssir tajjeb qabel tgħaddi mill-bieb. Ma tistax tagħmel hekk. Ma m'għandekx il-ħila tagħmel hekk. L-ewwel tirċievi l-grazzja ta' Kristu. Tirċievi l-maħfra tiegħu. Titenna fija. Imbagħad Alla li jkun tak qalb ġdida. Ikun qiegħed l-ispirtu tiegħu fik. Jagħtik il-qawwiva mbagħad biex toġbu u hekk għandu jkun li toffri ruħek imbagħad bħala sakrifiċċju ħaj l-Alla biex toġbu, biex tgawdih minn issa u għal dejjem. ċertament mingħajr fidi ma tistax toġob il-Alla. Ma tistax toġob il-Alla. Mhux propri li rassaq jien fidejja, imma biss meta nħares lejn Ġesu Kristu. Li dwaru Alla l-Missier qal dan u ibni l-Għażiż fih jiena sib l-għaxqa tiegħi. Wala jsib l-għaxqa tiegħu fik, jekk l-għaxqa tiegħek hija f'ibnu Ġesu. Hija daqshekk sempliċi, daqshekk sempliċi. Tifforma parti minn din merħla ċkejkna ta' Ġesu. Messek tinkwieta, jekk m'intix. Fittex. Għalhekk qegħdin f'did-dinja biex waqt li għandna l-opportunità nfittxu illi nkunu sibna l-ħajja f'Ġesu Kristu. C.S. Lewis, awtur Kristjan Ingliż popolari ħafna, jgħid il-Kristjaneżmu huwa veru inkella ma jiswa xejn. Ma jistax ikun moderatament importanti. Jekk il-Kristjaneżmu huwa veru, jekk l-Iskrittura hija vera, hija l-unika ħaġa importanti u kruċjali li teżisti tal-kapa tax-xemx. Ma jistax ikun bewet ieħor vera, jew vera, jew mhijiex. Jekk hi vera, mela l-reġjuni l-oħra huma kollha forozz. Il għaliex jikkontradixxuha b'mod lampanti. Il-Kristjaneżmu huwa veru inkella ma jiswa xejn. Jekk taħseb illi taf x'fija bewet ieħor l-Iskrittura u jogħġbuk ċertu affarijiet tagħha, irridu nilqgħu Ġesu fit-totalità tiegħu. Bħala sit tagħna, bħala l-qassis il-kbir tagħna li offra sakrifiċċju wieħed għal mafra dnubietna u bħala l-profeta mibgħut minn Alla li għaddilna l-kliem tal-ħajja. Ejjew nilqgħuh hekk lil Ġan Ġesu u ta' bilħaq b'garanzija il-ħajja tagħna tieħu żvolta ġdida u nibdew ta' bilħaq ngħixu quddiem Alla. B'mod sinifikanti, b'mod li jkollna dik it-tama illi lil mill-qabar Alla se jilqana fih danu u fil-preżenza tiegħu. Amen.